innu numru 1 fuq paġna 5 tal-Ktieb tal-Kant Għanijiet il-Ġemgħa. Saffina midnur Ixel fruħna l-imħabba li tlifna Tina l-farraġ li saffaħ il-qlub Isma tal-bna Faris lejn ħditna Inżel ħdejna roddilna l-ħelsin Ejja fina biex ruħna bla ħtija Tgħix il-ħajja L-insejna mażmien. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. L-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Nitolbu u Alla li tista' kollox għati lill-poplu tiegħek il-grazzja li jistenna b'ħerqa kbira il-miġja ta' ibnek il-waħdini biex kif għallimna l-istess Salvatur tagħna nisru ħammorru nħaffu biex nilqawh l-imsiebaħ mixawra f'idejna. B'ibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltam flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Nibqgħu bil-wifqa ħalli bil-kant tal-Alleluja nilqgħu it-tħabbira tal-Vanġelu. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien in-nies kienu jistaqsu lil Ġwanni u jgħidulu mela x'għandna nagħmlu? Huwa kien iweġibhom min għandu żewġ ilbiesi jaqsam ma' min m'għandu xejn u min għandu x'iekol jagħmel l-istess. Resqu wkoll xi pubblikani biex jitgħamdu qalulu Mallem x'għandna nagħmlu aħna?
huwa weġibhom tissikkaw lil ħadd biex jagħtikom taxxi iżjed milli jmisskom tieħdu. Staqsew ukoll xi soldati u qalulu u aħna x'għandna nagħmlu. U huwa weġibhom tisirqu lil ħadd bit-theddid jew bil-qerq tagħkom u kuntentaw ruħkom bil-paga li għandkom. Il-poplu kien qiegħed jistenna ħerqan u kulħadd kien jistaqsi lilu nnifsu dwar Ġwanni jekk kienx hu l-Messija. Għalhekk Ġwanni qabad u qal lil kulħadd: jien ngħid għalija nammitkom bl-ilma, imma ġej wieħed aqwa minni li ma jistħoqlix inħollu il-qfieli tal-qorq tiegħu u jammitkom bl-Ispirtu Santu u n-nar. Il-midra qiegħda f'idu biex iderri l-qiegħa u jiġbor il-qamħ fil-maħżen tiegħu, imma t-tiben jaħarqu b'nar li ma jintefix. U b'ħafna twissijiet oħra kien xandar lill-poplu l-bxara tajba. Il-kelma tal-mulej. Is-silta tal-Evanġelju li l-Knisja ser tipproklama f'dan it-tielet ħadd tal-Avvent b'xi mod kompli ma' dak ta' nhar il-ħadd li għadda fejn ħallejna lil Ġwanni il-Battista fid-deżert jippriedka magħmudija tandima għal maħfra ta' dnubiet fid-dawl tal-profezija meħuda minn Iżajja 40. Issa fis-silta tal-lum meħuda minn Salluqa kapitlu 3 versi 10 sa 18 se niltaqgħu man-nies li kienu jmorru għand Ġwanni sabiex jitamdu. F'kelma oħra f'din is-silta il-Ministerju ta' Ġwanni l-Battista issa se jiġi muri b'termini aktar konkreti permezz tal-eżempji li jagħtina l-Evanġelista fil-kategoriji differenti ta' persuni li kienu jmorru għand Ġwanni. Fil-fatt li ftit versi qabel, fil-vers 7, Salluqa jinformana hekk li n-nies kienu jmorru biħġarhom għand Ġwanni. Dan jurina illi ir-reputazzjoni ta' Ġwanni issa kienet xterdet sewwa. San Marku u San Matteo huma aktar speċifiċi meta jinformawna li kienet tmur għand Ġwanni Ġerusalemm kollha u l-Judija kollha u l-inħawi kollha ta' madwar il-Ġordan. Il-kelma kollha hawnhekk ripetuta darbtejn turi il-karattru universali min-naħa ta' dawk li bdew jieġbu għas-sejħa tandima ta' Ġwanni l-Battista. Filwaqt li San Matteo jispeċifika li Ġwanni hawn kien qed jindirizza lill-Fariżej u s-Saduċej li marru għandu sabiex jirċievu il-magħmudija tandima, Salluqa bħalma jagħmel f'tant rakkonti oħra ma jispeċifikax min kienet din l-udjenza li Ġwanni l-Battista kien qed jattakka. Il-fatt li Salluqa jħalli barra hawnhekk ir-referenza għall Fariżej u s-Saduċej iservi biex jurina li huma biss dawk li qisu lilhom infushom bħala midinbin li marru għand Ġwanni sabiex jisimgħuh fid-deżert u jitamdu minn għandu fil-Ġordan. Min allura bħal Fariżej u s-Saduċej ħaseb li kien ġust biżżejjed u li ma kellux bżonn ta' din l-indiema ma marx kif naqraw aktar il-qudiem fin-narrattiva ta' dan l-Evanġelju, meta fil-kapitlu 7
vers 30 sal-Luqa jgħidlek. Imma l-Farizej u l-għarrif tal-liġi ġiebu fix-xejn il-pjan ta' Alla li kien fassal għalihom, la darba ma laqgħux il-magħmudija ta' Ġwanni. Ġwanni ma kienx ħelu ma dawk li marru għandu. Bħal-profeta Ġeremija, Ġwanni wkoll der xettiku fuq kemm tassew dawn in-nies li kienu qed imorru għandu kienu lesti li jindmu. Infatti t-ton li bih kien ikellimhom u ton pjuttost ibes u sever li kien iġelhom jistaqsu dwar il-motivazzjonijiet li għalihom kienu jmorru għandu sabiex jitgħamdu. Hekk li fl-istess vers, fil-vers 7, Ġwanni jindirizza lil dawn il-folol bħala nisa li fat. Fil-waqt li jistaqsihom min irikom x'għandkom tagħmlu biex taħarbu il-korla li ġejja. Interessanti ninnutaw hawnhekk l-espressjoni il-korla li ġejja li fl-Iskrittura tibqa' espressjoni marbuta mar-rabja ta' Alla għal jum il-ġudizzju tiegħu. Hekk pereżempju il-profeta Eżajija jikteb fil-kapitlu 13: Araw, jum il-mulej qatt jasal kiefer mgħaddab ħuġġiġa nar bil-korla biex jagħmel mill-art ħerba u jeqret minnha l-midinbin. Hekk ukoll il-profeta Sofonija fil-bidu tal-ktieb jikteb hekk: Il-jum kbir tal-mulej fil-qrib u jum ta' korla dak il-jum, jum ta' dwejja u niket, jum ta' erda u diqa, jum ta' dlam u swit. Il-Batista kien jistidel lin-nies li marru għandu sabiex b'mod konkret juru li huma kienu tassew qabdu it-triq tal-indiema, tal-konverżjoni. Triq li kienet tinvolvi bidla fil-qalb. Għalhekk fil-vers ta' wara, il-vers 8 jgħidilhom mela uru frott li jixraq lill-indiema. Din l-istedina taqbel ħafna ma' dak li aktar il-qudiem Ġesu nnifsu jgħid: m'hemm siġra tajba li tagħmel frott ħażin, kif anqas m'hemm siġra ħażina li tagħmel frott tajjeb. Kull siġra mill-frott tagħha tintaraf. Ħadd ma jiġbor it-tin mix-xewk anqas l-għeneb mill-ollieq. Għax il-bniedem tajjeb mit-teżor tajjeb ta' qalbu joħroġ it-tajjeb. U l-bniedem ħażin mit-teżor ħażin tiegħu joħroġ il-ħażin. Bl-istess mod Ġwanni wissi lil dawk li kienu jmorru għandu illi l-fatt li kienu jagħmlu parti mill-poplu ta' Alla ma kienitx xi ħaġa awtomatika li setet isserħilhom moħħhom li huma kienu se jsalvaw. Fi kliemu meta jgħidilhom toqgħodux tgħidu lilkom infuskom għandna b'missier lil Abraham għax ngħidilkom li Alla minn dan il-ġebel jista' jqajjem ulied Abraham. Jekk tassew mela dawn riedu jserħu moħħhom li kienu ulied Abraham, huma kellhom jgħixu bħal Abraham u mhux sempliċiment jiftaħru jgħidu li kienu mid-dixxendenza fiżika tal-patriarka. F'kelma oħra, il-konverżjoni l-indiema trid tiġi validata permezz tal-bidla fl-inġiba ta' dawk li kienu jmorru sabiex jirċievu il-magħmudija ta' indiema. L-idea tal-ġudizzju tirritorna malaj fl-istess silta permezz tal-eżempju li jerġa' jġib il-Battista fil-predikazzjoni tiegħu meta jgħid hekk: il-mannara qiegħda ma' is-siġra u għalhekk kull siġra li ma tagħmilx frott tajjeb titqaċċad u tinxteħed fin-nar. Din ix-xbieħa nerġgħu niltaqgħu magħha f'parabbola li nsibu fl-istess Vanġelu fil-kapitlu 13. Il-parabbola titkellem minn wieħed li kellu siġra tat-tin imħawla fl-għalqa, ma rifittex il-frott fiha u ma sabx. Għalhekk qal lil dak li kien jaħdim l-għalqa: ara, ili 3 snin niġi nfittex il-frott f'din is-siġra tat-tin u qatt ma sibtilha. Mela aqlaħħa għax għalfejn se tibqa' tkit l-art. Issa dak wieġbu: inti ħallija sinjur għal din is-sena, sa ma nażaqha madwarha u nagħtiha d-dimel. Id-dieħla għandha mnejn tagħmel il-frott, jekk le aqlaħħa.
Ġwanni issa jindika lil dawk li marru biex jisimgħuh u biex jitamdu xi tfisser allura l-indiema vera meta qalilhom uru mela frott li jixraq lill-indiema sabiex taħarbu il-ġudizzju u r-rabja li kienet ġejja fuqhom. Id-dialogu bejn Ġwanni u n-nies li kienu jmorru għandu allura għandu lan li jdaħħalna f'din is-silta li ħanaqraw nar-raħat li ġej. Din hija silta li fit-tradizzjoni tal-Evanġelju insibuha biss f'San Luqa fejn Ġwanni jindirizza 3 gruppi differenti li jagħmlu l-istess mistoqsija. It-tweġiba li jagħti Ġwanni għal din il-mistoqsija ripetuta 3 darbiet tgħinna niddefinixxu x'kien qed ifisser Ġwanni meta fil-versi ta' qabel stiedel lin-nies sabiex juru frott xieraq ta' ndiema. L-indiema vera kienet titlob il-frott. Iżda x'kien qed jiġi mistenni minn dawk in-nies li marru għand Ġwanni? Kif kellhom jgħixu ħajjithom f'dawk l-aħħar jiem qabel mal-mannara kellha titqiegħed mar is-siġra? San Luqa jipprova jwieġeb għal dawn il-mistoqsijiet permezz ta' xi eżempji mit-tagħlim etiku li Ġwanni jagħti permezz ta' 3 mistoqsijiet li jsegwu l-istess formulazzjoni. Il-mistoqsijiet jgħidu mela x'għandna nagħmlu? X'għandna nagħmlu hija formula li jista' jkun li San Luqa kien qed joħodha minn formularju tal-Mamudija. Il-mistoqsija x'għandna nagħmlu tissopponi li min kien qed jagħmilha kien qed jaraf u jammetti n-nuqqasijiet tiegħu, imma fl-istess ħin kien qed juri wkoll disponibilità sabiex jilqa' lil mulej f'dak kollu li xtaq jitlob minnu. Inhu bil-wifqa. Mill-kotba tal-kant insibu l-innu jinstama fl-oli numru 2 fuq paġna 5 sankantaw l-ewwel 3 strofi.
Jinstama fl-oli tasmewit laħem li kaċċid l-amijiet. In-nasi tirfu il-bnedmi jittawa lil-mulejħani. Jammuħ biżejjed id-dawwart min du tal-qija ta' dik l-art. Itla ja xemxu ġib mill-ġdid min flok id-den id-dawl tal-ġid. Ħaraw ħaruf mis-sema ġej biex mill-ħtijiet iħolna b'xej. Bajnejna mxarba kollha dmuħ, il-maħfra l-ħnina nitolbu. Se ngħaddu issa għat-tieni tappa fil-lezzjo dik li nsejħula il-meditazzjo. Wara li Luqa jagħtina l-predikazzjoni ta' Ġwanni huwa jgħaddi sabiex jippreżentalna t-tliet kategoriji ta' persuni kif għedna li resqu lejn Ġwanni itennu l-istess mistoqsija mela x'għandna nagħmlu. L-ewwel ma jersqu lejn Ġwanni kienu il-folol, imbagħad il-pubblikani u wara is-suldati. Għall-Evanġelista Luqa, il-mistoqsija aħna x'għandna nagħmlu hija waħda ta' importanza kbira li mhux biss insibuha ripetuta 3 darbiet fil-bidu tal-Evanġelju, imma dan l-Evanġelista jibqa' jirrepeti din il-mistoqsija matul in-narrattiva kollha. Pereżempju, fil-kapitlu 10 naqraw kif wieħed għaref fil-liġi biex iġarrab lil Ġesu jistaqsih, Mallem, x'għandi nagħmel biex niret il-ħajja ta' dejjem. Fil-kapitlu 18 għandna wieħed kap li jistaqsi, Mallem tajjeb, x'għandi nagħmel biex nikseb il-ħajja ta' dejjem. Il-mistoqsija nsibuha wkoll fil-bidu tat-tieni volum li kiteb Luqa, l-Atti tal-Apostli. Meta dakinhar tal-Pentekoste, il-ġemma li kienet qed tisma' lil Pietru jippriedka staqsewh l-aħwa x'għandna nagħmlu aħna. Hekk ukoll l-assis tal-ħabs wara li l-anġlu tal-mulej fetaħ il-bibien tal-ħabs fejn kien hemm Pawlu u Silas huwa jistaqsi, Sinjuri, x'għandna nagħmlu biex insalvaw? Hekk ukoll San Pawl meta jirrakkonta l-ġrajja tal-konverżjoni tiegħu fit-triq ta' Damasku, meta jgħid li kien sema l-leħen li kelmu huwa staqsih x'għandi nagħmel mulej. Minkejja l-mistoqsija li jagħmlu dawk li jmorru għand Ġwanni, jiġifieri l-folol, il-pubblikani u s-soldati hija l-istess mistoqsija, it-tweġiba ta' Ġwanni hija differenti għat 3 każijiet differenti. Dan ukoll din it-tweġiba titlob ħaġa waħda. Ġwanni ma kienx qed jimponi xi sawm, talb jew sagrifiċċji minn dawk li rew ix-xewqa sabiex jgħinhom jarfu x'għandhom jagħmlu. Minflok Ġwanni kien qed jitlob minnhom ħajja ta' ġustizzja. L-ewwel kategorija li tistaqsi Ġwanni mela x'għandna nagħmlu huma l-folol, okloj bil-Grik, li hawn jibqgħu ma jiġux speċifikati min kienu. Ġwanni weġibhom hekk. Min għandu żewġ ilbiesi jaqsam ma' min m'għandu xejn, u min għandu x'jiekol jagħmel l-istess. Il-kelma ilbiesi hawn, kiton bil-Grik, kienet tirreferi għall-libsa ta' taħt li kienet tintlibes fuq il-laħam. Aktar il-qoddim fl-Evanġelju meta Ġesu jibgħat lid-dixxipli fil-kapitlu 9 iwissihom hekk. Tieħdu xejn magħkom ma' triq la ħatar, la ħorġa, la ħobs, la flus, u
u lanqas ma jkollkom żewġ ilbiesi. F'ċertu sens it-tweġiba ta' Ġwanni l-Battista mija xejn għajr dak li diġà nsibu fl-Iskrittura. Pereżempju l-profeta Iżajija jinsisti li s-sagrifiċċji, il-kult u s-sawm ma kienu jiswew xejn jekk l-ewwel ma taqsamx ħobżok ma' min bil-ġuħ u tagħti lill-arwien. Hekk ukoll il-profeta Eżekjel jirrimarka li l-inġiba tal-bniedem ġust tinkludi li titmal minnu bil-ġuħ u tlibbes lill-arwien. Fil-waqt li Tobit jirreferi għall-istess inġiba bħala atti ta' mħabba ta' twajbin. Li taqsam ġidek ma' min m'għandux huwa prinċipju ripetut u enfasizzat f'tan drabi minn Ġesu wkoll meta jitkellem fuq il-ġid ta' din l-art. Li prinċipju li jintwera b'mod konkret fid-deskrizzjoni tal-ħajja tal-ewlielin iż-żgħara kif jirrakkonta San Luqa fil-bidu tal-Atti tal-Apostli. It-tieni kategorija li jersqu lejn Ġwanni kienu xi pubblikani. Daw il-pubblikani qalulu Mallem x'għandna nagħmlu aħna. Għal din il-mistoqsija Ġwanni wieġeb: tissikkaw il-ħadd biex jagħtikom taxxi iżjed milli jmisskom tieħdu. Tweġiba ta' Ġwanni għall-mistoqsija ta' daw il-pubblikani li marru għandu tippresseponi id-dokumentazzjoni wiesa ta' ġudizzju fuq daw in-nies bħala persuni diżonesti li kienu jabbużaw mis-sistema tat-taxxi għal qlieħ personali tagħhom. Id-dritt li tiġbor it-taxxi kien isir permezz ta' arkant. Min kien joffri l-akbar somma ta' flus kien jirbaħ dan id-dritt. Dawn imbagħad kienu jimpjegaw persuni oħra magħhom sabiex jiġburulhom it-taxxi. L-impressjoni ta' dawn il-pubblikani li kienu jiġbru t-taxxi hija waħda negattiva b'mod konsistenti fir-rakkonti tal-Evanġelju. Hekk pereżempju fl-istorja tas-sejħa ta' Levi l-Pubblikan naqraw kif il-Fariżej u l-Kittiba jagħmlu reazzjoni meta jistaqsu lid-dixxipli dan l-għala tieklu u tixorbu mal-pubblikani u l-bidinbin. Hekk ukoll fil-kapitlu 7, vers 34, Ġesu jistqar: ġiebin il-bniedem jiekol u jixrob u tgħidu araw xi bniedem mikkieru sakranazz, ħabib tal-pubblikani u l-midinbin. Fil-waqt li 3 paraboli tal-ħnina ta' Alla miġbura fil-kapitlu 15 jingħataw bit-tweġiba l-fatt li l-pubblikani u l-midinbin kienu jirsqu biħġarhom biex jisimgħu lil Ġesu. U kemm il-Fariżej kif ukoll il-Kittiba kienu jgengmu jgħidu nies midinba jilqandu dan u magħhom jiekol. Imma fuq kollox il-mistoqsija li l-pubblikani jagħmlu Ġwanni Mallem x'għandna nagħmlu aħna bħal donna sservi biex tippreparana għal mod pożittiv li bih l-istess pubblikani kienu qed iwieġbu għas-sejħa li jagħmel Ġesu. L-ironija mela hija li fil-waqt li dawn il-pubblikani meqjusin mid-nies ġusti bħala nies midinba kienu qegħdin jilqgħu s-sejħa l-indiema tal-predikazzjoni ta' Ġwanni u ta' Ġesu, bil-kuntrarju tagħhom, il-kritiċi tagħhom huma dawk stess li rrifjutaw kemm il-Ġwanni kif ukoll lil Ġesu meta staqsihom fuq l-awtorità ta' Ġwanni jekk kienx ġejja minn Alla jew mill-bnedmin. Fuq kollox il-mod sabiħ li bih il-pubblikani kienu qed iwieġbu għall predikazzjoni ta' Ġwanni u ta' Ġesu huwa ppreżentat mod tassew stupend fl-episodju tal-laqa ta' Ġesu ma' Zakkew, wieħed mill-kapijiet tal-pubblikani. Rakkont li għatijunna bissa Luqa fil-kapitlu 19. Meta dan il-pubblikan Zakkew jgħidlek il-Ġesu: ara muli nofġidi se nagħtih il-foqra u jekk jiena qarraqt b'xi ħadd irrodlu għal 4 darbiet iżjed. Wara l-follow il-pubblikani San Luqa jgħaddi biex jagħtina t-tielet kategorija li resqu lejn Ġwanni.
Dawn kienu s-soldati li staqsew il-Ġwanni u aħna x'għandna nagħmlu. Ġwanni jwieġibhom hekk: tisirqu lil ħadd bit-theddid jew bil-qerq tagħkom u kkuntentaw ruħkom bil-paga li għandkom. Meta Sallu hawnhekk jagħmel referenza għas-soldati, ma jużax l-istess kelma bil-Grik li s-soltu tintuża għal din il-kategorija ta' persuni. Allura l-mistoqsija hija għal liema tip ta' soldati Salluqa seta' kien qed jirreferi. Jidher li l-Evanġelista hawnhekk kien qed jirreferi għal xi merċenarji Lut fis-servizz ta' Erodi Antipas li kellhom rabta mal-Pubblikani. Daw kienu speċi ta' pulizija li x-xogħol tagħhom kien li jipproteġu l-Pubblikani meta dawn kienu jiġbru t-taxxi. Dawn għalhekk kienu jaqgħu wkoll f'dan il-kuntest soċjali ta' korruzzjoni bħal Pubblikani. Għalihom Ġwanni jgħid sabiex ma jisirqu lil ħadd bil-vjolenza. Meta nqisu daw it-tliet weġibiet li Ġwanni jagħti, naraw li minkejja l-Battista kien maqtuħ mis-soċjetà fid-deżert fejn kien jgħix, huwa ma kienx kontra il-ħajja fis-soċjetà. Huwa ma jgħidx lill-Pubblikani sabiex jitilqu xogħolhom u ma jibqgħux jiġbru t-taxxi. Kif lanqas ma jgħid lis-soldati sabiex jitilqu xogħolhom li kienu qed jagħmlu. Minflok Ġwanni jitlob minn dawn li b'xogħolhom iwettqu ġustizzja. Wara dawn it-tliet mistoqsijiet Salluqa mbagħad jgħaddi biex jgħidilna hekk: il-poplu kien qiegħed jistenna ħerqan u kulħadd kien jistaqsi lilu nnifsu dwar Ġwanni jekk kien xu l-Messija. Għalhekk Ġwanni qabad u qal: jiena ngħid għalija nemmitkom l-ilma, imma ġej wieħed aqwa minni li ma jistħoqlix inħollu il-qfieli tal-qorq tiegħu. U jammitkom bl-Ispirtu Santu u n-nar. Il-midra qiegħda fidu biex iderri l-qija u jiġbor il-qam fil-maħżen tiegħu, imma t-tiben jaħarqu b'nar li ma jintefix. Huwa Salluqa biss fost l-erba' Evanġelisti li jirreferi b'mod espliċitu għal fatt li l-poplu kien qiegħed jistenna ħerqan. Ninnotaw li l-kelma poplu użata hawnhekk bil-Grik hija l-kelma laos, li huwa terminu teoloġiku li jirreferi għal poplu ta' Alla li issa kien ilu jistenna il-wedid ta' Alla. Dak li kien qed jistenna l-poplu mhuwiex speċifikat hawnhekk. Imma minn dak li naqraw qabel fl-episodju tal-preżentazzjoni ta' Ġesu fit-Tempju nistgħu nifhmu f'dak li jingħad fuq xmun li kien jistenna il-faraġġ ta' Iżrael. Jista' jagħti il-każ li l-poplu ra fi Ġwanni il-Messija li kellu jiġi. U għalhekk li l-Evanġelista Salluqa joħloq kontrast qawwi bejn Ġwanni u xi ħadd li kien superjuri minnu. Mhux biss fil-magħmudija li kellu jagħti, li ma kellix tkun sempliċement magħmudija bl-ilma, imma magħmudija bl-Ispirtu Santu u n-nar, imma wkoll għal fatt li Ġwanni jgħid li hu ma kienx jistħoqlu jħoll il-qfieli tal-qorq tiegħu. U li dak li kellu jiġi warajh kien wieħed b'saħħtu aktar minnu. Ħanieħdu fil-qosor dawn it-tliet punti wara xulxin. L-ewwel mela Ġwanni jitkellem fuq ir-relazzjoni jew il-kuntrast tal-magħmudija tiegħu li kienet magħmudija bl-ilma mal-magħmudija li kellha tingħata minn dak li kellu jiġi warajh, magħmudija bl-Ispirtu Santu u n-nar. Referenza għal magħmudija bl-Ispirtu Santu u n-nar ġabet diskussjoni kbira fost dawk li jistudjaw l-Evanġelju. Għal Salluqa din il-profezija ta' Ġwanni sseħħ bla dubju fil-Pentekoste, li kienet ukoll it-twettiq tal-profezija tal-għoti tal-Ispirtu skont ma naqraw fil-ktieb tal-profeta Ġoel fil-kapitlu 2. Il-kelma Spiritu Santu kienet kelma magħrufa diġà fit-Testament il-Qadim u fil-ħsieb Ludi. Il-miġja tal-Ispirtu Santu fl-aħħar jiem
hija wkoll attestata sew fil-paġni tat-Testament il-Qadim f'diversi kotba tal-profeti. L-Ispirtu Ruach u ppreżentat f'Iżajija 4 u f'Iżajija 30 bħala spirtu ta' purifikazzjoni u ta' ġudizzju. Fil-waqt li fil-kapitlu 11 il-profeta Iżajija juri l-Ispirtu bħala spirtu ta' erda. Fil-kapitlu 32 Iżajija jitkellem mill-Ispirtu bħala spirtu ta' barka, ta' prosperità, ta' ġustizzja. Interessanti mbagħad illi fl-Atti tal-Apostli naqraw li d-dixxipli ta' Ġwanni qatt ma kienu għadhom semgħu bl-Ispirtu. Ir-referenza għal magħmudija bin-nar kif ukoll bl-Ispirtu Santu hija waħda ambigwa. Minħabba li l-Ispirtu jidher bħala ilsta tan-nar fil-Pentekoste, in-nar jista' jkun li qed jiġi meqjusaw bħala kwalità tal-istess Spirtu. Min-naħa l-oħra darbtejn jissemma n-nar bħala xbija tal-ġudizzju distruttiv f'dan il-kuntest tal-kapitlu 3 ta' San Luqa. Il-kontrast bejn Ġwanni u Ġesu jkompli joħroġ meta Ġwanni jsejjaħ lill-Messija li kellu jiġi bħala wieħed aqwa minnu. Dak li għandu jiġi kien titlu messjaniku. San Luqa iżda hawnhekk f'kuntrast ma' San Mattew u San Mark jevita dan it-titlu dak li ġej warajja u dan jevitah għax aktarx b'dan il-mod Ġesu seta' jitqiegħed jew jiġi preżentat bħala dixxiplu ta' Ġwanni. Minflok f'San Luqa Ġwanni jitkellem fuq il-Messija bit-titlu ta' wieħed aqwa minni. Propjament il-kelma bil-Grik tfisser xi ħadd aktar b'saħħtu. Jekk il-Battista kien mimli bl-Ispirtu u l-qawwa ta' Elija kif aħabbar l-anġlu li Zakkarija, il-Messija kellu jaġixxi bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. It-titlu ta' xi ħadd aktar b'saħħtu minni insibuh applikat fuq fom Ġesu meta jitkellem fuq il-ġlieda tiegħu max-Xitan. Ġesu jsejjaħ lix-Xitan bħala raġel b'saħħtu li biex tisirqu trid torbtu. U allura l-fatt li Ġesu rabat lix-Xitan juri li Ġesu kien aktar b'saħħtu tassew minn raġel b'saħħtu ix-Xitan. It-tielet u l-aħħar punt li joħloq il-kuntrast bejn Ġwanni u Ġesu fis-silta tagħna huwa meta Ġwanni jgħid li ma kienx jistħoqlu jħoll il-qfieli tal-qorq tiegħu. Din ir-referenza nsibuha fl-4 Vanġeli kif ukoll fl-Atti tal-Apostli. Bl-eċċezzjoni ta' San Mattew fejn juża l-verb iġor, l-oħrajn kollha jużaw il-verb iħollu s-sandli. Id-dixxiplu kien mistenni li jagħmel għall-imgħallem tiegħu dak li skjaf kien jagħmel għal sidu, b'eċċezzjoni waħda. Id-dixxiplu ma kienx mistenni li jħoll is-sandli tar-rabbi tiegħu minħabba li dan kien ġest tassew umiljanti. Jista' jkun li din ir-referenza ta' inferjorità għal Ġwanni f'relazzjoni mal-Messija ġejja mill-fatt li xi wħud wara l-mewt ta' Ġesu ta' Ġwanni baqgħu jaraw fi Ġwanni figura messjanika. Xi ħaġa li Ġwanni jiġħadha b'mod qawwi fil-bidu tal-Evanġelju skont San Ġwan. Fil-fatt l-Evanġelista San Ġwan iħalli barra ir-rakkont tal-magħmudija ta' Ġesu minn Ġwanni għalkemm jurina li kien jaf bih. San Luqa imbagħad l-ewwel jitfal Ġwanni l-ħabs imbagħad wara jirrakkonta l-magħmudija ta' Ġesu biex bħal donnu jagħtina l-impressjoni li ma kien Ġwanni li jagħmel il-Ġesu. Dan il-mod allura ħadd ma seta' jgħid li Ġwanni kien superjuri għal Ġesu. Is-silta tispiċċa b'nota qasira. Tgħidilna hekk u b'ħafna twissijiet oħra Ġwanni kien ixandar lill-poplu il-bxara it-tajba. Il-predikazzjoni ta' Ġwanni mela hija msejħa Evanġelju jew aħjar evanġelizzazzjoni, tħabbira tal-aħbarijiet tajba. B'dan il-mod Ġwanni
jiġi muri lilna minn Sarluqa fuq l-istess linja tal-anġli li fit-twelid ta' Ġesu ħabbru lir-rajja li kien twieled Salvatur. Inhu bil-wifqa u mill-kotba tal-kant nkantaw mill-innu Ejja Fostna numru 5 fuq paġna 7. Se nkantaw 4 strofi u l-ewwel waħda li Ejja Fostna nkantawha darbtejn. Ferħanin fil-mulej u f'ħal-ħara, nistennew il-ħellis tal-bnedmin. Ejja fostna mulej biex tibdilna mid-dnub. Sejjaħni l-mulej u semana, għalix qlubna fid-dmug streħu fih. Ejja fostna mulej biex tibdilna mid-dnub. Il-mulej weraħnina mawlidu u sejħolna mir-rabta ta' dnub. Ejja fostna
issa l-ħtija ta' wlidu se jinżal biex iġeddet il-ħajja tal-ġnus. Ejja fostna mulej biex tifdina mid-dnub. Se nidu issa għat-tappa ta' l-operazzju fejn nippruvaw ninkarnaw din il-kelma fil-ħajja tagħna. Mela x'għandna nagħmlu? Kif rajna din il-mistoqsija ripetuta 3 darbiet f'din is-silta, tibqa' mistoqsija ċentrali għal Salluqa. Kemm fil-bidu tal-Evanġelju, kif ukoll fil-bidu tal-Atti, l-Evanġelista jirrepeti din il-mistoqsija. Donnu bħala parti mill-katakezi għal-mamudija, jiġifieri bħala parti mill-istruzzjoni għal dawk li jixtiequ jsiru dixxipli ta' Ġesu. F'dan iż-żmien tal-Avvent din il-mistoqsija mela x'għandna nagħmlu tibqa' mistoqsija ċara qudiemna, mistoqsija li tisfidana tassew biex naraw b'mod konkret fil-mod kif ngħixu ħajjitna, fil-mod fejn qed naħdmu u fil-mod kif qegħdin nagħmlu dan. Il-fatt li tistaqsi din il-mistoqsija diġà qed tammetti li hemm xi ħaġa xi jsir. Min ma jagħmilx din il-mistoqsija lanqas biss huwa konxju li f'dan l-avvent irid jagħmel xi ħaġa sabiex iħejji t-triq għall-mulej. Fil-folla, fil-pubblikani u fis-soldati li jissemmew f'relazzjoni ma' din il-mistoqsija, irrid nara li nnifsi u fil-bżonn li nibqa' nagħmel din il-mistoqsija kif għamlu wkoll dawk li semgħu il-Pietru meta b'ħeġġa kbira fil-Pentekoste xandar is-salvazzjoni fil-persuna ta' Ġesu. Punt ieħor li rajna kien li l-poplu li kien sema' lil Ġwanni faċilment kien qed jaħseb li Ġwanni kien il-Messija imwiet. Kemm hu faċli li aħna wkoll nitqarqu u naħsbu li l-Messija, dak li għandu l-qawwa li jifdina, jeħlisna u jagħtina t-tama, huwa xi ħadd ieħor u mhux Ġesu. Ġwanni jista' jgħallimna triq tal-umiltà li hija triq li tgħinna nifhmu tassew x'inhi l-inkarnazzjoni u allura sejrin niċċelebraw f'dan il-milied. X'imkien ieħor Ġwanni jgħid hekk, jeħtieġ li jikberu u niċkien jien. Ejjew naraw b'sinċerità kemm il-darba aħna qlibna ta' taħt fuq dan il-vers u rraġunajna hekk, nikber jien u jiċkinu. Dan għamilnieh kull darba li provajna nżommu lilna nfusna fiċ-ċentru, minflok ma ħallejna lilu ikun iċ-ċentru ta' ħajjitna. Forse mhux ta' bxejn li qabel din is-sentenza minn San Ġwan, il-Battista jgħid hekk fuq innifsu. Dak li għandu l-arusa huwa l-arus. Imma l-ħabib tal-arus li jkun ħdejhu jisimgħu jifraħ ħafna meta jisma' il-leħen tal-arus. U dan huwa l-ferħ li bih qalb intliet. Huwa sabiħ ħafna dan il-kliem ta' Ġwanni. Fejn jsejjaħ lilu nnifsu bħala il-ħabib tal-arus li jifraħ meta jisma' il-leħen tal-arus. Il-ferħ. Kemm drabi jonqos f'ħajjitna u kemm nixtiequh. Kemm riċetti fittixna biex nippruvaw induquh u forsi xorta ma rnexxinniex. Jidher li riċetta waħda hemm li tkun ħabib ta' dan l-arus li l-kol qegħdin nistennewh. Punt ieħor importanti fil-qari tal-Evanġelju għal dan it-tielet ħadd tal-Avvent huwa l-mod kif Ġwanni jitkellem fuq Ġesu meta jgħid il-midra qiegħda fidu biex iderri l-qija u
u jiġbor il-qam fil-maħżen tiegħu, imma t-tiben jaħarqu b'nar li ma jintefix. Min din il-predikazzjoni jidher li Ġwanni kien żbaljat fil-mod kif ikkontempla lill-Messija. Għal Ġwanni l-Messija kellu jkun xi ħadd qalil bil-mannara f'idu sabiex jeqret għerq is-siġra u biex bil-midra f'idu iderri l-qija u jaħraq it-tiben b'nar li ma jintefix. Imma meta għadda żmien u tfaċċa Ġesu li jagħmel tant mirakli li fihom wera l-ħniena kbira ta' Alla. U meta Ġesu der spiss fil-kumpanija tan-nisa ta' triq u tal-pubblikani u ta' tant midinbin, Ġwanni li kien fil-ħabs tħawwat. Dan ma kienx it-tip ta' Messija li kien xandaru u li kien stenna. Tant li mill-ħabs Ġwanni bat xi dixxipli tiegħu għand Ġesu sabiex jistaqsu hekk. Inti huwa dak li għandu jiġi jew nistennew il-ħadd ieħor. It-tweġiba li ta' Ġesu insibuha f'dak li naqraw immedjatament wara. Fejn San Luqa fil-kapitlu 7 jgħidilna hekk. Dak il-ħin stess Ġesu fejjaq ħafna nies mill-mart, mid-batijiet u mill-ispirti ħżiena u lil bosta omja u ġbu jagħtihom id-dawl. Imbagħad wieġeb u qalilhom morru għatu lil Ġwanni l-aħbar ta' dak li rajtu u smajtu, kif l-omja qegħdin jaraw, it-sopop jimxu, il-lebrużi jfiequ, it-torox jisimgħu, il-mejtin iqumu, u kif il-bxara tajba qiegħda tixxandar il-fqar, ħin hu min ma jiskandalizzax ruħu minħabba fija. Jidher li Ġwanni kien tassew skandalizza ruħu minn Ġesu. Il-missjoni ta' Ġesu ma kellix tkun missjoni ta' mħallef aħrax. Imma l-missjoni ta' Ġesu kienet missjoni ta' raj twajjeb mal-merħla żiża tiegħu, attent għal bżonnijiet ta' kull waħda min-naġġ tiegħu. Il-missjoni ta' Ġesu allura kienet missjoni li ta' tama ġdida fil-ħajja ta' dawk li kienu bla dawl, morda u mejta mhux biss fiżikament imma l-aktar fis-sens spiritwali. Dan huwa l-Avvent. L-Avvent huwa żmien fejn fih aħna niġu wiċċ imwiċċ ma' din il-ħniena kbira ta' Alla li sar wieħed minna sabiex ma jħallinix maħkuma mill-qawwa tad-dlam. Kemm inkunu ħinja jekk f'dan l-Avvent aħna nibqgħu il-bogħod minn dan il-Messija, kemm inkunu boloħ jekk aħna f'dan l-Avvent nibqgħu il-bogħod minn dan il-Messija ta' qalb daqshekk twajba. U kemm inkunu żbaljati u nibqgħu fil-bogħod jekk nibqgħu inħarsu lejn dan il-Messija bħala xi ħadd bil-mannara f'idejh kif ħaseb Ġwanni. Ejja nitolbu l-Mulej il-grazzja li aħna wkoll bħal daw il-folol, il-pubblikani u s-soldati li resqu lejn Ġwanni aħna wkoll nersqu lejn il-kelma ta' Alla u b'sinċerità nagħmlu l-mistoqsija u jiena x'għandi nagħmel. Istedinna nqumu bil-wifqa ħalli issa
namlu minn din il-kelma talba wara l-introduzzjoni għat-talb dawk kollha li jixtiequ jgħidu xi talba spontanja jagħmlu dan b'vuċi għolja u għal kull talba se ninwieġbu bil-kant ismana nitolbuk mulej bil-Latin Terogamus audi nos. Ew issa nresqu it-talbiet tagħna lill-Alla, ispirati minn din il-kelma tiegħu, fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina u li hu dejjem lest jisma' it-talb tagħna. Grazzi mulej ta' din il-kelma li semmajtilna nitolbuk sabiex qalbna tkun tabernaklu tagħha u l-ispirtu tiegħek ma l-ispirtu tagħna jisar fuqha ħalli aħna wkoll nisimgħu it-tweġiba tiegħek għas-sitwazzjoni ta' ħajjitna li biha aħna qegħdin nuruk bil-mistoqsija x'għandna nagħmlu. Nitolbu. Terogamus audi nos. Terogamus audi nos. Nitolbu. Terogamus audi nos. Nitolbu. Terogamus audi nos. Terogamus audi nos. Ew nfissru t-talb kollu tagħna fit-talba li għallimna ħuna u sidna Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawi jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna gnubietna bħalma naħfru l-minoħati għalina la ddaħħalniex fil-tiġri iżda ħlisna mid-dejn. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. u jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajli. Fil-waqt li nerġgħu nagħmlu appuntament magħkom għal bħallum 8 ijiem għar-raba' u l-aħħar lezzjoni divina, infakrukom li dawk li jixtiequ n-noti jistgħu jibagħtu email fuq marmik@onvol.net. markmill@onvol.net.
Se nkantaw flimkien l-innu Angelus numru 135.